Campus Branch fuq Campus FM 103.7. Pjaċir kbir li għandi fl-istudio lil Loran Vella. Lodwa tajba, Loran. Lodwa tajba lilek, Colin. Grazzi ħafna tal-istedina. Merba, u kif inti dolodu? Tajba. طيب الفكرة اللي سميها انت تعيش بروسل ايفا إلا كونك من البيرة هسا برو جيت اتنادية تالكتب مارتا مارتا الرومانس الجديد تياك اكو لحد قبل كنت هونك تكلمنا دوار What will it take for me to live كولازيوني تا novelli u short stories li jan kan għaleb bil-Inglis originariamente kien bil-Malti bil-Malti kien mil-bib il-ġewa un għaleb bil-Inglis What will it take for me to leave u fil-fat taħan kan bih l-Ingilterra grazzi għal Prosper Press u ġveru eżat min dak iż-żmien min laħħa darba li ġejt l-għonet kif intlaqa dak il-proġett u min dak iż-żmien li law Ntlaqa tajib ħafna fil-fat għalija kienet l-ewwel darba li nirċivi kummenti, saru reċensjonijiet, għamlu l-intervisti li mhumiex minn Malta, ġifiri fuq fix-xena internazzjonali issa tal-letteratura, dik kienet l-ewwel darba għalija u dak kien l-iskop kollu tal-proġett Prosper Press li hekk ridu li għamlu li il- Iwaslu l-letteratura Maltija tradotta fix-xena internazzjonali u dal-aħħar propju ftit ġimgħat ilu kont mistiedna għal London Book Fair fejn tkellimt dwar l-effett, l-impatt li kellu fuq dal-proġett peress li issa fl-aħħar kemm bil-ktieb tiegħi kif ukoll kien hemm il-ktieb ta' Walid Exodus of the Storks, il-letteratura Maltija issa qiegħda prominenti fix-xena tal-Tarren Unit. Esperienza sabiħa London Book Fair, naħsebu, minna kien hemm nies u intqajt ma' nies qasam internazzjonali. Hemm interess kbir din li interessatna li kien eċċitament għalija li nara interess kbir fil-letteratura Maltija minn nies li ma jitkellmux il-Malti u qalu li fl-aħħar jistgħu jaqraw għall-inqas it-traduzzjoni fil-fatt għalhekk nemmen ħafna fit-traduzzjoni. Eċċellenti. Tajjeb, wasalna issa biex inti. Wasalt biex għandek it-tnedija ta' Marta Marta il-romanz il-ġdid tiegħek issa ilek. Kemm inktieb ħriġ issa? 6-7 naf li kellek dik is-sensiela tal-żaża, mira tal-Young Adults, u manka kotba l-kbar, jiġifieri. Dan huwa t-tieni bħala rumanz, dan huwa t-tieni rumanz tiegħi għall-adulti, mill-bib il-ġewwa kien ġabra ta' stejjer osra. U l-oħrajn kienu kodba l-adolescenti għandek il-triloġija tal-Fiddin u Magna Mater. Mbagħad kien hemm it-traduzzjonijiet tal-kodba ta' tfal. Nissuġġerilkom tfittxu xej l-ammont il-repertorju ta' kodba tal-Loran għaliex veru huwa varjatu tajjeb u sabiħ għal min il-ftit nies li forsi ma jafux bik ma jafux ix-xogħol tiegħek. Kemm nagħmel nota hawnhekk għal min irid jaqra jkun jaf iktar x'kodba hemm mhux tiegħi biss ma' ta' awturi Maltin. Għada kif tnediet il-ħela li huwa d-direttorju ta' kittieba Maltin u għal għandek il-fordni alfabetika, insomma għandek l-awturi kollha Maltin u jekk tiklikja fuq wieħed kull wieħed minnhom għandek il-kodba kollha li ħarġu x-xogħlijiet letterarji kollha ta' dak l-awturi dik l-awtur. Sit elettroniku huwa ħela. Hela li huwa HLA.com. Min ixċarta fuq l-indirizz bħalissa ma jekk tfittxu Hela Malta direttorju. Eżatt. Huwa proġett inkredibilment tajjeb. Però Marta qed jintlaqa' tajjeb ħafna ħlif ġifieri fuq Facebook, fuq siti elettroniċi, anka fil-gazzetti tal-ħadd, kummenti pożittivi dwar dan ir-rumanz il-ġdid tiegħek li għandu mhuwiex sempliċement rumanz storja tiddefer ti taqra, imma iġalek taħseb dwar ċertu issues. Ħanħalli fidejk mela dal-proġett kif beda? Beda f'Ottubru tal-2019 kont mistiedna residency Spanja li kantem il-Kaza Mediterraneo fejn kelli xar biex nibda naħdem fuq proġett ġdid u kont naf dak iż-żmien ftit kelli idejat kif
ħanizvolġi dal-proġġet ġdid, pero li kont nafu li żewġ karattri prinċipali huma żewġ nisa gbar fleta. U ħassejt li wara Rocket li l-karattru prinċipali kien raġel u ittrattajtu b'mod kont ngħid dak iż-żmien nixtieq nikteb rumanz li meta jinqara ma jkunx ovju jekk kitbu xi raġel jew mara. Kont naf tliet snin ilu illi irrid nikteb rumanz illi m'hemm l-ebda dubju li kitbitu mara. Ħan waqfek sekonda, ġifieri din tittikak u mhux lilek biss, ġifieri jien kitbu kotba u jeżistu kotba xogħlijiet letterarji li huwa ovvju li nkitbu minn raġel u ovvju li nkitbu minn mara. Iva u minħabba fek diskriminazzjoni per xi ħadd jgħidlek pala kitti di kienet iddejjaqni li kien jgħidu li pala kittiba mara tajba inti u l-esna memx għalfej ti kwalifikani pala kittiba memx għalfej ti taqsam. Allora dak iż-żmien il-mod tiegħi kif nindirizza din il-diskriminazzjoni u miżoġenija pratikament kien li nittratta b'dak il-mod u kbirt ovvjament minn dak iż-żmien żviluppajt u matul daw l-aħħar tliet snin mir-riċerka kollha li għamilt u l-qari u l-taħdidiet li kelli ma' nies li huma attivisti f'dan il-qasam ta' kif tgħid il-ġlieda kontra il-miżoġenija, kontra l-oppressjoni fuq il-mara fil-forum differenti kollha tagħha. Tallimt ħafna u pratikament marta huwa riżultat ta' dak kollu. Fil-fatt il-kelma il-patriarkizmu, the patriarchy bl-Ingliż. Patriarkat. Il-patriarkat, orra, dik hija l-kelma. Qed nara ħafna fil-deskrizzjonijiet, fil-reċenzjonijiet dwar dan ix-xogħol. Spjega għanna ftit, ġifieri, għaliex qed jintlaqa b'dan il-mod. Għaliex huwa dwar hekk fil-fatt il-kotba tiegħi dejjem jittrattaw xi forma ta' oppressjoni. Tista' tkun oppressjoni minn dittatorja, tista' tkun oppressjoni minn personali, u f'dal-każ għandek l-oppressjoni fuq il-ġeneru. Fil-fatt nittratta l-oppressjoni fuq il-mara li taf tkun inviżibbli sfortunatament, mhux il-mara biss taf tkun inviżibbli, imma anke l-oppressjoni nifisa li ħafna nisa ma qas jieqfu jaħsbu ftit u biex jarfu jekk u miex oppressi u le fil-ħajja ta' kuljum tagħhom. Drajna minħabba li tant hemm oppressjoni madwarna, drajna naħsbu li dak huwa l-istat naturali tal-ħajja li hekk hi l-ħajja. Kulħadd għandu xi piece u dak huwa l-piece tiegħi personali u forsi ma nindunax jiena bħala mara li le dak mhuwiex dik mhix xi ħaġa naturali, hija xi ħaġa illi nis oħrajn qegħdin jagħmlu fuqi din l-oppressjoni. Ġifieri il-fatt li pereżempju meta mara titkellem hemm tendenza li jkun hemm inqas attenzjoni milli meta jitkellem raġel għaliex b'mod awtomatiku li sar b'mod naturali, jisu b'mod normali, meta il-klim tar-raġel fih iktar peace u tista temnu iktar, mentri meta titkellem mara, titkellem ħafna biex forsi nibdew natu kasa, għax u forsi ma nindunawx illi qed nagħmlu dan il-ġudizzju minn qabel tgħid l-ewwel kelma l-mara, illi qed nagħmlu dal-ġudizzju mingħajr ma nirrealizzaw. Ġifieri jiena rrid nittratta din l-oppressjoni li hija inviżibbli u hija internalizzata sfortunatament fin-nisa stess ħafna drabi li ma jirrealizzawx illi il-ħajja tagħhom tista' tkun ħafna iktar libera, ħafna iktar sabiħa, jista' jkollhom ħafna iktar għażliet fil-ħajja kieku jindunaw illi hemm strutturi patriarkali oppressivi madwarhom f'Malta inħossa ħafna li qegħdin hemm u li ma qas biss nirrealizzaw mhux tal-li nkomplu nipperpetwawhom l-idea illi omm
għanda tifla u li tħeġġiġa illi issib raġel u tiżewweġ u trabbi familja u jkollha tfal u li tpoġġi l-xewqat tagħha fit-tieni post għax l-ewwel post huwa li kollha din l-istruttura li hija patriarkali li hija mibnija nħolqot speċifikament biex taġevola r-raġel l-ewwel nett jekk nanalizzawha storikament dik kienet ir-raġuni. Għat ma nifqu naħsbu li isma, nistaw nejxu mod ieħor. Jiġifieri, għalmin forsi mhux qed jifhem il-punt tiegħek jew mhux qed jaqmel miegħek, imma inti aħna nissuġġerixxu li jaqra l-ktieb u ovvjament inti qed tesplora dawn l-aspetti kollha permezz ta' romanz Marta. U Marta hija fil-fatt karattru mill-Bibja, qed nagħmel sens, il-ktieb ir-romanz huwa dwar żewġ karattri mill-Bibja. Li fil-fatt u romanz miktub suppost il-kelma talla li tradizjonalment nisuh li huwa raġel u ġveħ. Eżatt, il-reġjon kattolika hija ovvjament waħda mill-akbar strutturi patriarkali li għandna Malta, mhux Malta biss ovvjament imma Malta għada preżenti ħafna. U għax-xogħol tiegħek bħala artista bħala kittieba illi tesplora dawn l-argumenti ħanajtek, għax jiena ċert li hawn min forsi mhux qed jaqbel miegħek milli qed jismana, imma dan huwa l-punt li qegħdin hawnhekk biex aħna niddibattu u nisamgħu il-punt tiegħek u min jaf forsi anke qadidlu xi tibdel xi change people's minds Fil-verità ir-rumanz jippreżenta ħames karattri differenti li kull karattru għandu il-ħsibijiet tiegħu, it-twemmin tiegħu fatt ma jaqblux fuq ħafna affarijiet u jagħti lokal dialogi bejnietom. Ġifieri jiena mhux qed nipprova ninsisti fuq ċertu argumenti għalkemm għandi l-twemmin tiegħi. Però huma l-karattri nfushom illi fid-dialogi tagħhom jesprimu l-ewwel nett il-femiet tagħhom u b'mod interessanti hemm drabi fejn jibdlu anke l-fema tal-oħrajn, ġifieri jiena li l-importanti u li dan il-rumanz wara li xi ħadd jaqrah jiftaħ dialogu dwaru. Eżatt, dak. Dik l-iktar ħaġa importanti għalija. Ġifieri ma nxed nipprova nibdel il-fema ta' ħadd u anzi ma nippretendix illi kulħadd isir jaqbel mal-femiet tiegħi, dak mhux il-punt. U tajjeb li qed joħroġ bħalissa dak tip Marta dal-rumanz li jista' tgħidilna naftit aktar dwar il-karattri u l-istorja li fih. Għaliex bħalissa f'Malta il-kwistjoni tal- rappresentanza femminili fil-parlament. Illum stess fil-gazzetta hemm xi ħaġa dwar kien hemm protesta jew ġifieri grupp ta' nies li qed jippruvaw jqajmu aktar attenzjoni fuq il-fatt li nisa li jinqatlu għaliex huma nisa. U elementi femministi, elementi ta' drittijiet ugwali għan-nisa, hemm min ukoll fir-reċenzjonijiet qabel dal-ktieb li jgħid li jitkellem mhux biss dwar id-drittijiet tan-nisa ma' drittijiet LGBTIQ. U li inti f'waħda mir-risposti tiegħek f'intervista qed nara hawnhekk li inti issek tagħmel tpoġġihom flimkien. Id-drittijiet tan-nisa u drittijiet tal-LGBTIQ huma l-istess ħaġa. Huma l-istess ħaġa mill-lat illi interessanti għax il-LGBTIQ qed tindirizza il-ġeneru. Issa il-drittijiet tal-mara huma wkoll drittijiet tal-ġeneru. Ġifieri, ma jistax pajjiż jew komunità tat tant drittijiet u tifraħ li l-komunità tifraħ li hija progressiva għax qed tagħti ħafna drittijiet l-LGBTIQ il-soċjetà LGBTIQ u fl-istess ħin ma tindunax illi għada tjassar il-mara fil-ħajja ta' kuljum. Li mill-att ta' il-femminizmu Malta ma nkiteb xejn dwaru, ma sibt xejn dwaru, ma memx attivizmu qawwi fuq livell għoli ħafna biex jiġu ndirizz jew għall-inqas issa forsi qegħdin nibdew mhux ma ridx ngħid li Marta l-ewwel darba li qed jagħmel dawn l-affarijiet. Emma hemm komunitajiet żgħar u individwi u waqdiet li qegħdin jaħdmu ħafna u jien nemmen li hemm bżonn illi dawn
il-qadiet separati jinaqdu flimkien biex il-komunità tissir enormi u il-vuċi jinstema, għaliex dik hija importanti ħafna il-vuċi trid tinstema. Issa dak huwa li il-mod kif qattom flimkien li ma tistax inti tagħmel waħda u ma tagħmilx l-oħra. U fil-fatt pajjiżna jiftaħar anke fil-qasam ta' turiżmu li għaw rispett anke legali lejn il-komunitajiet LGBTIQ u anke jistieden minn barra ċertu turiżmu, eċetera, mentri forsi inti bħala mara qed tħoss illi imbagħad aħna n-nisa ċertu affarijiet mhumiex they are denied to you. Eżattament. Bl-Ingliż. Waħda mill-affarijiet li jsemmi r-rumanz huwa l-fatt illi hawn Malta fejn jidħlu d-drittijiet ta' riproduttivi. Għadna lura immens, lura fis-sens mhux qas dibattitu. Dikki il-fatt illi m'hemmx dibattitu ibeżżani ħafna għaliex dak jiġifieri il-mara hija oppressa li jekk ikollha bżonn intervent mediku biex tieqaf twaqaf it-tqala. Anka jekk f'każ li it-tqala ħad perikola l-ħajja tal-mara, it-tobba nfushom laqas biss jistgħu jissuġġerixxu illi jgħidu l-isma hemm mod kif issalva. Laqas dak ma jista' jsir. Jiġifieri l-fatt li għadna laqas din laqas bdejna niddibattu l-oppressjoni li din toħloq fuq il-mara, jekk kienet xi ħaġa li xtaqt nindirizza għalkemm il-rumanz mhux kollu kemm hu fuqek, però waħda minn l-affarijiet kif qed taqbel jiġifieri qed tipprova tqajjem dibattitu. Eżattament. Inti jiġifieri u hawnhekk m'aħniex ngħidu favur kontra dan imma laqas nosservaw li laqas dibattitu hemm fuq ċerti affarijiet. Għasseb wara ġifieri kemm mill-lenti tiegħek, ġifieri mill-perspettiva tiegħek, kemm huma avvanzati d-drittijiet ta' nisa jekk laqas dibattitu fuq ċerti affarijiet ma'. Alright, mela Marta, il-karattri, l-istorja tiegħu, l-istorja kif tiżvolġi. Il-rumanz iseħħ f'dar waħda partikolari li hija d-dar ta' żewġ karattri li għandhom fuq 80 sena, Dolores u Conchetta, u li din id-dar hija partikolari ħafna għaliex fil-bidu aħna u naqraw nistħajluna qegħdin ġo kunvent ta' sorijiet, imma bil-mod il-mod nindunaw li dan l-aspett huwa teatrali. Hija dar tal-pjaċir fejn il-realtà u l-finzjoni jingħaqdu ħafna flimkien. F'din dar hemm it-tliet karattri l-oħra li jissemmew fil-rumanz. Il-rumanz maqsum f'ħames partijiet. U għandna karattri ta' jetajiet differenti ħafna għandek fiċ-ċentru tal-rumanz hemm il-karattru Damjan illi nindunaw illi huwa Damjan meta jkun fil-kamra tiegħu, però hemm tendenza li meta joħroġ mill-kamra tiegħu ma jibqax Damjan ma jsir Jean, ġifieri hemm dik il-fluidità fil-ġeneru. U mbagħad Natalin Kemmun li qatt għandha 21 sena u għalkemm hija Maltija fis-sens li l-ġenituri tagħha huma Maltin, hi ma twildiċ Malta u mexitx Malta, hija l-ewwel darba li qed tgħix Malta, ġejja minn il-Belġju. Ovvjament pers li jiena mill-Belġju rid noħloq karattru li jista' imur Malta bil-bagol kbir tiegħi ta' esperjenzi tiegħi ta' snin tiegħi ngħix il-Belġju u imma li xorta l-eruq tagħha huma Maltin u bekk ħloqt karattru li jista' jħares lejn Malta minn lenti barranija għalkemm tidentifika għaliex l-identità hija Maltija tagħha u titkellem bil-Malti u tikteb bil-Malti, skużawni, ma titkellimx bil-Malti għaliex fil-fatt hija karattru muta, imma tikteb bil-Malti. U tara il-Malta minn għajnejn mhux familjari. L-importanza tal-Belġju hi li hemm żewġ affarijiet importanti. L-ewwel waħda hija li l-Belġju huwa pajjiż kattoliku. U li fil-fatt id-drittijiet pereżempju tal-abort ġew pjuttost tard għalkemm bdew fis-sebgħinijiet jiġġieldu bħal Franza u pajjiżi oħrajn, damu sad-disgħinijiet biex jgħaddu liġijiet għaliex ovvjament ir-re hemmhekk simbolu vera qawwi tal-patriarkat ma rridx iċedi.
ġifiri jem dik il-familjarita u t-tininet Belġu wa pajis bilingwi pal Malta u għonek nishtiq insemmi li b'dan il-romanz jiena xtaqt nindirizza dawn il-kwistjonijiet tant importanti bil-Malti. Għaliex għandna tendenza il-nitkellmu dwar dawn l-affarijiet fejn jidħol femminizmu u drittijiet tal-mara u l-abort u l-affarijiet l-oħra kollha qegħdin nitkellmu dwarhom bl-Ingliż. Għaliex qed nimpurtaw il-ħsibijiet u l-slogans minn u jiena nemmen illi dan id-diskors għandu jsir fil-lingwa materna tagħna fil-Malti għaliex ir-realtà tagħna hija realtà partikolari. Li hija differenti minn dik ta' pajjiżi oħra. Hemm similaritajiet, hemm ovvjament affarijiet in komuni, però ma nistgħux nindirizzaw kwistjonijiet tant importanti mhux bil-lingwa tagħna u mingħajr ma nirrealizzaw illi hemm ir-realtà tagħna x'nieħdu konsiderazzjoni. Tejn li tagħmel dan. U s-sinifikat tal-isem Marta Marta. Marta Marta ġejja mill-istorja ta' Marta u Marija mill-Bibbja minn Luqa, sa' Luqa. Dik hija storja partikolari għax għandek żewġ taħwa nisa, Marta u Marija, illi jgħixu fid-dar tagħhom. Dik importanti li hija d-dar tagħhom u li qed jistennew qed iħejju għall-wasla ta' Ġesù. Id-differenza bejn Marta u Marija hi li Marta tmett idea tlesti biex għall-akkoljenza ta' dan ir-raġel billi issajjar u tnadda fuqek, mentri meta jasal Ġesù Marija tpoġġ bil-qieta u tisma. U tisma u tħalli jisa tippreparar ruħa bil-mentalment għall-wasla ta' Ġesù. U dawn huma żewġ elementi li kienu kontrastanti storikament dejjem assoċjaw man-nisa li l-mara jew tiħossib id-dar, sewwa, tiżżewweġ u tiħossib id-dar u l-familja, jew inkella tidħol soru. Mentri hemm ukoll possibiltajiet oħra għall-mara u dik hija il-simbolizmu. Tajjeb. Issa t-tnedija fit-tmiem din il-ġimgħa, mhux veru? Eżattament. Il-ġimgħa s-sibtu l-ħadd hija t-tnedija fit-tliet ijiem mhux għax ħanqogħdu nirrepetu l-istess affarijiet kull serata, imma għaliex kull serata ħajkun hemm kelliema differenti li ħajagħmlu konverzazzjoni, hemm dialogi bejn kull serata bej żewġ persuni. Dawn huma praticament l-arreja ta' Marta Marta, dawn huma n-nies illi meta l-estate wieħed mill-abbozzi lejn l-aħħar tajtu lil-nies speċifiċi li huma speċjalizzati f'loqsma li jesplora aktif. Eżattament. Biex nara x'jaħsbuma u hekk jindikaw li hekk u x'qed ngħid affarijiet li mhux minnhom. U kienet interessanti li tant ħadu pjaċir jaqrawh, tant jisu stimola l-interess tagħhom, illi aċċettaw li jitkellmu fil-tnedija u fil-fatt qed niskopri li uħut minnhom qegħdin anke jiltaqgħu bejniethom u jkomplu d-diskors dwar li jibda minn Marta Marta u jibqa' sejjer li lien. Hemm il-ġimgħa ħanitkellmu dwar il-letteratura femminista. U ħajkun hemm Noa Fabri u Kat Storace li ħajitkellmu fuq hekk u fuq anke fit-traduzzjoni. Kieku Marta Marta jiġi tradotta l-Ingliż kif jista jiġi indirizzat u Rachel Baldacchino li ha t-intervistani Rachel Baldacchino anka kitbet essay dwar Marta Marta u din l-essay ħa tiġi motija lil-kull min jiġi emmek għal-tnedija. Il-ġimma fil-axija. Il-ġimma fil-sittawnofs. Fil-gallery Rosa Queer. Fħal Balzan. Is-sibt ħanitkellmu dwar il-ġeneru u dwar it-tossiċità maskili li jista joħloq il-ġeneru. Ħajkun hemm Romeo Roxman Gatt li huwa kofundatur ta' Rosa Queer Gallery u Omar Inxea li huwa assirologu u storiku tal-ġeneru. Din il-gallerija hedha f'Main Street Balzan, mhux veru? Rosa Queer Gallery, numru 38, Main Street għal-Balzan, hija u arkivju
U proġett vera interessanti ta' Romeo Roxman gattu Charlie Kauki fejn qegħdin jindirizzaw kunċetti alternattivi tal-maskulinità. Biex l-idea li neqirdu it-tossiċità li tista' toħroġ mill-maskulinità speċjalment fil-soċjetajiet patriarkali bħal Malta. Issa l-aħħar ġurnata il-ħadd is-serata ħadd tkun ftit ħadd tibda ftit iktar kmieni fil-ħamsa u nofs. U ħajkonna lill-ġinekologa Chiara Frando Balzan li tispeċjalizza fis-saħħa tal-mara imma wkoll hija ġinekologa għal persuni li ma mhux neċessarjament jidentifikaw bħala mara. U il-dialogu ħajkun bej Chiara u Desire Attart li hija avukat u attivista għall-ugwaljanza u drittijiet tal-bniedem. Ġifieri da ħajitkellmu dwar is-saħħa tal-mara, is-saħħa medika tal-mara u drittijiet riproduttivi u anke l-idea tal-abbort minn lat kemm mediku u dak legali speċi ta' ir-realtà Malta dwar dan is-suġġett. Tajjeb, u għal minn interessat li attendi, hemm xi bżonn ta' biljett jew hekk jew sempliċement jiġu? Kemm jiġu, hemm Facebook event ovvjament jistgħu ifittxuh u jindikaw li ma ġurnata jixtiequ biex aħna jkollna idea kemm ħajkun hemm nies, però ma jridu jixtru xejn kemm jiġu. Facebook event, il-paġna hija Marta Book Launch tajjeb. U aktar kmieni semmejna direttorju helamalta.com. www.helamalta.com a directory of Maltese writers. Sempliċement tfittxu Hela Malta fuq il-Google tajjeb. Mela, Loren Vella, il-romanz il-ġdid Marta. Marta, ħaf anka fih ġviri element ta' filosofija u jesplora feminizmu, l-patriarkat, anka drittijiet LGBTIQ, jistgħu jitqisu li qed jiġu esplorati f'dan l-ktieb. Wasalna fit-tmiem ta' din l-intervista nista' naqpa għaddejjin prattikament, imma irridu nikkonkludu f'xi ħin. Mela, erba' kelmiet min għandek dwar dan il-ktieb, dan il-romanz, Marta, per eżempju, forse beżżajna ftit l-irġiel li qed jisimgħuna, dan il-pereżempju tnedija qed tgħid li ħajkun hemm daw id-diskussjonijiet kollha, tossiċità maskili u affarijiet. Ġifieri jien bħala raġel jekk ħanattendi nhar is-Sibt kif biħsibni nagħmel se nkun imdawwar b'nisa li jobuduni. Hija klixxej ta' ġifieri qed nesejġera. Imma jekk l-irġulija tiegħek ma qatt ma oppressat nisa li hemm madwarek ma naħsibx li għandek għalfejting kwita. Le, ovvjament li hemm ma nippruvaw neskludu lil ħadd, anzi l-idea kollha wara Marta hi li huwa importanti ħafna li jkun hemm dialogu, li jkun hemm solidarjetà, li jkun hemm għaqda minkejja d-diversità. Dik hija l-iktar ħaġa importanti għalija għaliex ħafna drabi nippruvaw inkissru dak li differenti minna u qabel ma nindirizzaw din il-problema qatt ma nistgħu ngħixu kontenti flimkien f'soċjetà. Kulħadd għandu drittijiet li jaħu joħaqa. Xi ħaġa li nixtieq ngħid bħalissa u li dan il-rumanz ġi ppubblikat minn Ede Books u li ġi ffinanzjat mill-fond tal-ktieb Malti tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Ġifieri nixtieq nirringrazzjahom ħafna għaliex mingħajr il-għajnuna tal-Kunsill u mingħajr il-fiduċja ta' Żvezdan Rejliċ ta' Ede Books dan ir-romanz żgur ma kienx ikun possibbli mhux biex jinkiteb imma l-inqas biex taf kif biex jiġi ppubblikat. U fl-aħħar mill-aħħar nixtieq nirringrazzja lil Romeo Roxman Gatt u l-Charlie Kauki tal-li gentlement offrew il-itnedija issir fil-galleri tagħhom.
Rosa Queer Gallery għal-Balzan. Grazie mill-qalb. Għal-aktar informazzjoni dwar it-tnedija, mill-Facebook event page, Marta Marta Launch, Marta Marta t-tnedija fitxu emmek, il-ġimma s-sibtu l-ħad t-tnedija fit tlet partijiet. Loran Vella, grazie ħafna li ġejt għawnek waqt Campus Brunch. Grazie, Colin. Auguri għal-kandidat tiegħek anke u għas-suċċess tar-romanz Marta Marta, u nispera li kif tixtieq inti qajjem dibattitu f'pajjiżna fuq dawn is-suġġetti. Nisperaw.